Bħalma diġà ħabbret aktar kmieni llum il-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci, in-numru ta' każijiet ikkonfermati f'pajjiżna li qed ibatu bil-COVID-19 huwa ta' 134. U bħalma tafu wkoll illum kellna 5 każijiet ġodda. Aħna nieħdu pjaċir li n-numru tal-lum kien iżgħar minn tal-bieraħ u iżgħar u kien simili wkoll ta' dak li kellna l-bieraħ l-ewla, però rridu nwissu illi numri ta' ġurnata wieħed ma jistax jagħmel previżjonijiet fuq numri ta' ġurnata waħda biss. Aħna dejjem ħadna deċiżjonijiet u dejjem iddeċidejna fuq l-evidenza illi jkollna, l-evidenza kemm ta' dak li qed jiġri ġo pajjiżi barranin. Dak li issa qed jiġri ġewwa pajjiżna x'bdejna issa niġbru biżżejjed data, n-numri tkun kbar biżżejjed biex nistgħu nagħmlu predizzjonijiet tagħna, l-predictions tagħna b'mod illi huwa iżjed sikur u wkoll bil-modellar illi aħna nistgħu nagħmlu bil-modeling, il-predictive modeling illi aħna nistgħu nagħmlu bbażati fuq studji illi huma ta' snin twal fejn jidħol l-istudju tal-epidemiji, ġifieri hemm formulas ta' kif wieħed jikkalkula kif ħadd inferex epidemija u issa għandna biżżejjed data ġewwa pajjiżna biex dawn il-formulas nkunu nistgħu napplikawhom anke għal pajjiżna b'mod illi huwa statistikament jibda jsir statistikament sinifikanti. U ma da nżidu dak li qed jiġri barra l-pajjiż u nitalmu minn hemmhekk ukoll. U allura meta naraw figura ta' 5 illum ma nistgħux noħduha f'kontest ta' ġurnata waħda biss, imma rridu noħduha f'kontest ta' din l-evidenza kollha illi għandna għad-dispożizzjoni tagħna. Qed naraw ukoll f'dawn l-aħħar ġranet illi il-pattern issa beda jixxiftja minn każijiet illi fil-bidu tal-epidemija f'pajjiżna kien predominament każijiet importati għal każijiet illi mbagħad kienu relatati direttament ma' persuna effettiv illi ġej minn barra, għal fażi li issa deħlin fiha fejn ħanibdu mmorru predominament għal każijiet illi huma trasmessi lokalment. Ġifieri bħalissa qegħdin l-aħħar teħu ħafna ġranet bejn wieħed u ieħor nofs bin-nofs bejn dawk illi huma importati u dawk illi trasmessi lokalment. Issa qegħdin nistennew illi ħanitlu f'dil fażi l-oħra fejn il-numru ta' t-tixrid tal-epidemija ikun predominament minħabba trasmissjoni lokali u hemmhekk allura nibdu nitlu ġo fażi oħra. Irridu ngħidu wkoll illi dana l-epidemija għadna fil-stadji bikrin tagħha. Jiġifieri rridu nistennew illi l-affarijiet ikomplu jiżviluppaw. U l-miżuri li nieħdu b'mod gradwali dejjem marbut mal-evidenza illi għandna u mal-predictive modeling li issa jibda jagħmel sens anke lokalment għax il-figuri qegħdin jikbru biżżejjed. Skont il-fażi li qegħdin fiha rridu nieħdu il-miżuri li huma adekwati. Jekk naraw u nitalmu minn dak li qed jiġri numru ta' pajjiżi barranin, naraw illi waħda mill-ikbar problemi li qegħdin jiffaċċjaw
anka bliet li huma rinomati għal-soltu għal-kura tas-servizz u għal-kwalità tas-servizz tas-saħħa tagħhom bħal huwa Milan, bħal huwa Madrid, bħal huwa New York. Qegħdin naraw li apparti imwiet minħabba l-marda nifisha għax il-COVID-19 hija nifisha fiha mortalità li hija sinifikanti, imma aktar minn hekk qegħdin naraw ukoll dawn il-bliet li s-sistemi tas-saħħa tagħhom qed ikunu overwhelmed, qed ikun hemm aktar domanda milli jifilħu jagħtu servizz u allura qed imutu nies għax mhumiex jieħdu l-kura illi jeħtieġu. Dik l-esperjenza li qed tiġri anke fl-aqwa u l-ikbar ibliet u sptarijiet fl-Ewropa u fl-Amerika irridu nitalmu minnha hawn Malta wkoll. Aħna bħalma kellna l-opportunità li nitkellmu dwarhom f'dawn l-aħħar ġranet qegħdin inżidu kważi sal-limitu li jista' l-pajjiż il-kapaċità li nagħtu servizzi tas-saħħa, ġifieri nżidu ir-riżors umani nitrejnjaw aktar tobba, aktar nurses, speċifikament kif jieħdu nies, ħsieb nies bil-COVID-19 u anke nies li jkunu ġo ITU b'COVID-19. U kellna l-opportunità li anke intkom ħafna minnkom iżżuru il-numru ta' sodot li qegħdin iżidu, il-numru ta' sodot ta' ITU wkoll qegħdin iżidu ġewwa Mater Dei u anke il-komplement tas-servizz li qegħdin nagħtu ġol pajjiż. Il-bieraħ jiena kont ħabbart il-baratura ħabbart l-bieraħ kelli mmur Għawdex flimkien mal-Ministeru Kamilleri biex naraw l-iżviluppi anke u preparamenti li qegħdin nagħmlu ġewwa l-isptar ta' Għawdex. Minħabba l-maltemp dik apposponejnija għal-weekend li ġej, però naħseb huwa xira li nsemmi l-preparamenti li qegħdin isiru ġo Għawdex flimkien ma' Stewart Healthcare biex Għawdex ukoll ikun preparat sal-massimu li jista' anke għal każijiet ta' novel coronavirus ġo Għawdex. Fil-fatt Għawdex u f'dan il-weekend ikolkom l-opportunità li żżuru daw il-postijiet l-ITU, s-sodot ta' ITU minn 2 jiena tlabt li jitilgħu għal 20 u bħalissa qed isir il-proċess u sal-lum hemm 11 sodda tal-ITU ġewwa l-isptar ta' Għawdex u fil-ġranet li ġejjin ħajbqgħu jitilgħu għal 20 sodda u tlabt li jkun hemm 120 sodda dedikati għal pazjenti bil-COVID. Issa hemm 31 sodda u qegħdin fil-proċess avvanzat biex fil-ġranet li ġejjin ikollna 80 sodda oħra. Jiġifieri l-preparamenti f'Għawdex biex jintajjeb u dan il-weekend jekk it-temp jippermetti nkunu nistgħu anke flimkien magħkom immorru naraw il-faċilitajiet kif qegħdin jiżviluppati ġewwa l-isptar ta' Għawdex. Irrid ngħid ukoll li ftaħna żewġ hubs ġodda propju millum biex nittestjaw apparti il-hub li għandna ġewwa Ħalluqa ħal-Farruġ fejn qed jagħti servizz tajjeb ħafna. Il-bieraħ ittestjajna l fuq minn 400 każ li huwa rekord f'Malta. Tinsewx fil-bidu tal-epidemija konna qed nittestjaw xi 20 kullu. Tlajna issa għal 400. B'dawn iż-żewġ hubs li bdew joperaw illum fil-Luxol Grounds mit-8 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija kuljum bis-sibt u l-ħadd b'kollox u fil-helipad ta' Għawdex mit-8 ta' filgħodu sa 2 ta' wara nofsinhar bis-sibt u l-ħadd b'kollox mit-2 sal-ħadd dejjem billi wieħed iċempel 111 mhux jaqbad jmur minn rajħ u billi jsegwi l-istruzzjonijiet li jingħata minn fuq il-helpline huwa 111. Imma b'daw iż-żewġ hubs issa jkollna 3 hubs f'kollox nkunu nistgħu nkomplu nittestjaw aktar nies. Da jfisser li waħda ħanżidu kemm nifilħu d-domanda, il-supply imma mbagħad irridu naqsu kemm jista' jkun id-domanda fuq. Ġifieri bħalma rajna diġà anke bliet b'isptarijiet kbar qed ikollhom din il-problema li mhux qed ilaħqu mal-każijiet serji ta' persuni b'COVID-19. Mela aħna diġà daħħalna f'dawn il-ġimgħat skont il-fażi li konna qegħdin fiha b'mod li huwa appropriate miżuri biex innaqsu kemm jista' jkun il-kuntatt bejn persuni li m'għandhomx il-mikrobu ma' persuni li potenzjalment jistgħu jkunu infettivi, dak li jissejjaħ jew sejħulu social distancing. Mhux se noqgħod nirrepeti l-miżuri kollha li daħħalna s'issa, intkom tafuhom sew by now, però ħanejdu żewġ miżuri ġodda illi ħankunu qegħdin indaħlu
għax issa wasalna f'din il-fażi, l-evidenza turina li wasalna f'din il-fażi minkejja li llum kellna 5 biss, ma jfissirx li nistgħu noqogħdu fuq riżultat ta' xorta waħda, ma rridu noqogħdu fuq l-evidenza kif dejjem tkun qiegħda tasal lilna. U allura ħan nagħmlu daw żewġ miżuri oħra biex inkomplu naqsu ir-riskju li persuni jittieħdu minn dan il-mikrobu. L-ewwel miżura hija miżura li nkunu qegħdin nagħmlu. Għax wara li aħna neħħejna jew il-permessi jew ibbenjajna, ipprovexxejna illi jkun hemm laqat organizzati fil-pubbliku, xorta qegħdin ninnotaw illi qed ikollna numru ta' persuni illi f'postijiet pubbliċi għalkemm mhux b'mod organizzat qegħdin ikun hemm ġemat ta' nies, ġemat żgħar, mhux tamijiet, ma ġemat ta' nies illi xorta jistgħu iwasslu għat-tixrid tal-coronavirus. Ħankun qiegħed nagħmel wara li nispiċċa din il-press brief bil-Malti, ħankun qiegħed nagħmel ftit kummenti anke bl-Ingliż għax huwa importanti li dal-messaġġ jasal ukoll għand il-barranin li hawn Malta. U nitlobkom illi dak il-parti ta' dan il-press conference li tkun bl-Ingliż tgħinuna billi dik il-parti ittellgħuha separatament u b'mod illi huwa aċċessibbli ħalli anke dawk il-persuni illi jaraw l-online platforms tagħkom, speċjalment dawk li huma bl-Ingliż, ikunu jistgħu jsegwu anke daw il-miżuri li qegħdin inħabbru biex huma wkoll ikunu jistgħu jagħtu s-sem tagħhom fit-tnaqqis tat-tixrid ta' dan il-mikrobu. Mela llum l-ewwel miżura li qegħdin inħabbru hi illi fejn qed naraw illi jkun hemm ġemat ta' nies fil-pubbliku anke b'mod mhux organizzat, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika ħatkun qiegħda tiddelega l-awtorità tagħha lill-Korp tal-Pulizija biex ikunu jistgħu jfirxu dawn il-ġemat ta' nies li għall-iskop ta' din id-direttiva ikunu ta' aktar minn 5. Aħna nħaġġu lil kulħadd li jista' jkun ma jkunx aktar minn 2 persuni li qegħdin flimkien jew viċin f'mument wieħed jekk jista' jkun laqqas dawk iż-2 persuni, imma ċertu transazzjonijiet bil-forsi rridu jsiru bejn persuna oħra. Imma qegħdin nagħmluha issa bliġi illi s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika tkun qiegħda tiddelega l-awtorità tagħha lill-Pulizija biex fejn jkun hemm ġemat fil-pubbliku ta' aktar minn 5 min nies il-Pulizija tferrixhom. B'tali mod illi jrid ikun hemm mill-inqas distanza ta' 2 metri bejn il-persuni konċernati. Din id-delegazzjoni ta' awtorità din il-miżura se tidħol b'mod immedjat. Ġifieri aħna qegħdin nitolbu kif diġà għamilna missa qegħdin nagħmlu anke billi l-Pulizija jkollha delega speċjali illi fejn ikun hemm ġemat ta' aktar minn 5 min nies jekk ikun hemm bżonn. Il-Pulizija ħadkun qiegħda tferrixhom ħalli jkun hemm almenu distanza ta' 2 metri bejn persuna u oħra. It-tieni set ta' miżuri jolqtu jew qegħdin nagħmluhom biex nipproteġu kemm jista' jkun lil dik parti tas-soċjetà tagħna jew dak il-partijiet tas-soċjetà tagħna fejn hemm nies li huma l-aktar vulnerabbli. Aħna nafu li l-coronavirus tista' tinfetta lil kulħadd minn tarbija ta' twelid sal-iżjed persuna anzjan, però nafu wkoll illi hemm partijiet hemm sezzjonijiet tal-soċjetà tagħna illi huma aktar vulnerabbli għal komplikazzjonijiet minn oħrajn. U allura dawn il-persuni huwa l-ewwel nies u fuq kollox fl-interess tagħhom illi aħna nipproteġu is-saħħa tagħhom u nipproteġu milli huma jieħdu il-mikrobu minn persuni infettivi, imma wkoll dawn in-nies għandhom riskju akbar illi jkollhom bżonn kura l-isptar u jkollhom bżonn kura ġol ITU. Mela aħna qegħdin ngħidu illi daw il-persuni li issa ħansemmi ħankunu qegħdin inħeġġu imma b'mod illi huwa anke bliġi illi joqogħdu fid-djar tagħhom. Joqogħdu fid-djar tagħhom b'mod prattikament assolut, jiġifieri ma joħorġu prattikament għal xejn li għal xi eċċezzjonijiet illi issa ħansemmi u allura ikunu protetti kemm jista' jkun milli jintaqgħu ma' persuni li potenzjalment jistgħu jkunu infettivi. Tinsewx illi issa la tħallna u għalhekk qed nagħmlu issa dil-miżura, la tħallna f'dik il-fażi fejn qed ikun hemm tixrid fil-komunità
u persuna joħorġu l-sintomi mhux neċessarjament minn mindu jibda jkun infettiv imma nafu li hemm jista' jkun hemm ftit sigħat bejn meta joħdulek is-sintomi u meta tibda diġà tkun infettiv, potenzjalment kull persuna li tintaqa' magħha tista' ittik l-infezzjoni. U sakemm inti għadek żagħżugħ, l-infezzjoni tista' ittielek u tirkupra minnha relattivament malaj, imma hemm partijiet ta' sezzjoni partijiet ta' soċjetà tagħna li huma aktar vulnerabbli. Allura qegħdin ngħidu dawk il-persuni kollha tal-fuq minn 65 sena jaqgħu ġo din il-kategorija. Mbagħad hemm numru ta' persuni taħt il-65, taħt il-65, illi wkoll jaqgħu ġo dawn il-kategoriji u dawn huma nies b'mart kroniku. Imma b'mart kroniku b'mod speċifiku kif ħansemmi issa u kif ħankun qegħdin inħabbru u nxandru anka fis-sigħat li ġejjin. Mela qegħdin ngħidu dawk il-persuni kollha illi huma diabetiċi imma li huma fuq l-insulina, l-insulin dependent diabetics. Dawk il-persuni kollha li qegħdin fuq tip ta' mediċina illi jgħidulu biological. Dawn il-persuni kollha ħajkunu qegħdin jirċievu ittra minant il-tabib Pawlini tal-Gvern fis-sigħat u fil-jumej li ġejjin biex jinformawhom individwalment illi qegħdin f'dil kategorija. Mela dawk il-persuni diabetiċi li qegħdin fuq l-insulina, dawk il-persuni kollha li qegħdin jieħdu il-biologicals, dawk il-persuni kollha li qegħdin jissiltu jew li għaddew mill-kanser u kienu fuq il-kemoterapija f'daw l-aħħar 6 xhur, dawk il-persuni kollha li għandhom immunosuppression, bħalma huma persuni li kellhom transplant, persuni li għandhom HIV u persuni oħrajn, dawk il-persuni kollha li qegħdin fuq id-dialysis, in-nisa li huma tqal kollha, dawk kollha jaqgħu f'dil kategorija ta' nies li qegħdin nitkellmu dwarhom li huma iżgħet vulnerabbli għal marda tal-coronavirus. Dawk il-persuni li għandhom mart respiratorju li kien sever biżżejjed biex f'din l-aħħar sena kellhom jidħlu l-isptar għal kura l-isptar. Dawk il-persuni kollha li kellhom mart tal-qalb li kellhom bżonn intervent kirurġiku daw l-aħħar 6 xhur, dawk il-persuni kollha li attendu il-heart failure clinic u dawk il-persuni kollha li qegħdin fuq oral steroids, fuq steroids li jieħduhom forma ta' pindoli. Da jfisser illi dat total ta' persuni illi flimkien jammonta għal xi 118,000 ruħ qegħdin nitolbu illi jibqgħu id-dar kważi f'kull ċirkostanza. Dawk il-persuni taħt 63 sena jew anke fuqhom illi għadhom qegħdin f'impjieg qegħdin ukoll nitolbuhom biex ma jmorrux għax-xogħol. Ġifieri kull min jaqa' f'dil kategorija, mhux għal Maltin kollha ngħid, dawn il-persuni li jaqgħu f'dawn il-kategorija ta' nies vulnerabbli. Illi kif semmejt huma nies ta' fuq 65 sena u dawn il-kategoriji kollha ta' mart kroniku illi ħankunu qegħdin inxandru anke issa fil-gazzetti biex intkom tkunu tistgħu issegwu. Dawn il-persuni kollha qegħdin nitolbuhom jibqgħu id-dar f'kull istanza anke li ma jmurx għax-xogħol ħankunu qegħdin noffru special quarantine leave u s-segretarju prinċipali tal-Gvern ħajkun qiegħed joħroġ ċirkolari fil-jumejn li ġejjin biex ma jkollhomx għalfejn assolutament joħorġu mid-dar. Din il-miżura ħatidħol mis-sibt filgħodu. Ġifieri ħanħallu llum u għada biex il-persuni li speċjalment dawk illi jew jridu jmorru għax-xogħol jew li jkollhom bżonn jagħmlu xi arranġamenti oħra jilħqu jagħmluhom, imma mis-sibt filgħodu ħanitolbu lil dawn il-persuni kollha li huma vulnerabbli u din qed nagħmluha b'risk is-saħħa tagħhom għax dawn in-nies jekk jieħdu l-mikrobu qegħdin f'riskju ħafna akbar minn nies illi huma ta' età iżgħar jew li m'għandhomx dal-mart kroniku. Dawn il-persuni biex nipproteġu lilhom qegħdin nitolbuhom jibqgħu ġo d-dar tagħhom, ma jmorrux għax-xogħol ħajkollhom special quarantine leave, qegħdin nitolbu wkoll il-familjari tagħhom jew ġirien illi jipparteċipaw f'dan l-effort nazzjonali li qegħdin nagħmlu biex innaqsu kemm nistgħu id-domanda fuq is-servizz tas-saħħa tagħna ħabba l-coronavirus u biex nieħdu ssib dawn nies vulnerabbli. Ġifieri qegħdin nitolbu raba, ġirien illi jafu li hemm xi ħadd f'dawn il-kategoriji li qiegħed bil-fors
ma jistax joħroġ mid-dar, illi jiċemplulhom, jikellmuhom fuq Skype, it-telefon, u jekk hemm bżonn xi għajnuna itwilhom. Mhux billi jagħmlu kuntatt viċin, imma billi jibqgħu anke mill-inqas 2 metri bogħod. Jiġifieri aħna qegħdin nissuġġerixxu li jekk għandek rabatik li jaqgħu ġo waħda dal-kategoriji, minn żmien għal ieħor toħdulhom xirja jekk hemm bżonn, toħdulhom il-mediċini jekk hemm bżonn, toħdulhom il-bżonnijiet li għandhom bżonn, imma żżomm id-distanza ta' 2 metri. L-eċċezzjonijiet ovvjament huma ħafna minn daw il-persuni ibatu minn mart kroniku, allura l-eċċezzjonijiet huma ovvjament għal raġunijiet mediċi, ġifieri min ikollu bżonn jew jattendi għal appuntament mediku jew għal xi emerġenza, anzi aħna nħeġġu illi kull min, mhux dawn il-persuni biss, imma kull min għandu appuntamenti mediċi illi ma ġewx imħassrin min-naħa tal-professjonisti tagħna u kien hemm li ġew imħassrin għax is-sistema tas-saħħa tagħna darella dawk li jistgħu jistennew biex niffokaw fuq il-każijiet tal-COVID, imma dawk li qed għandhom l-appuntamenti li għadhom validi illi daw l-appuntamenti jinżammu. Huwa importanti illi min ittobbu l-ispeċjalisti tagħna derlu u daw rajnjom b'mod individwali wieħed, illi daw l-appuntamenti huma neċessarji jżommuhom daw l-appuntamenti. Anzi speċjalment jekk jgħu ġo kategorija, x'dawn huma l-iżjed nies illi għandhom bżonn il-kura medika. Qegħdin nagħmlu wkoll eċċezzjoni għal fejn hemm id-djar tal-anzjani u jista' jkun hemm bżonn li jidħlu l-istaff biex jieħdu ħsieb lil dawn l-anzjani, allura dawk bil-fors li jidħlu u joħorġu minn magħhom. U jista' jkun hemm ukoll xi eċċezzjonijiet illi jistgħu jiksbu dispensa mingħand is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika biex jiksru din id-direttiva jew din il-miżura. Mela aħna qegħdin nagħmlu din il-miżura li ħad taffettwa il fuq minn 118,000 ruħ biex nipproteġu primarjament biex nipproteġu s-saħħa ta' dawn in-nies vulnerabbli. Nerġa' ngħid jekk persuni f'dawn il-kategoriji ikollhom l-infezzjoni, ir-riski huma akbar, mhux neċessarjament l-aħħar tad-dinja, imma riski huma akbar minn persuni illi ma jaqgħux dawn il-kategoriji. U allura aħna issa bdiet tinfirex ġewwa il-pajjiż, ġewwa l-komunità, irridu nipproteġu kemm nifilħu lil dawn in-nies li huma vulnerabbli. Għal persuni l-oħrajn illi ma jaqgħux dawn il-kategorija, allura hemm viċin l-400,000 ruħ ieħor jekk tot il-bejn Maltin u residenti illi għaw ġewwa pajjiżna, nibqgħu nagħmlu l-appell tagħna biex huma wkoll kemm jista' jkun iżommu dik li qed nsejħu social distancing, jiġifieri kemm jista' jkun jibqgħu id-dar, imma joħorġu biex imorru għax-xogħol, joħorġu biex imorru jixtru fil-ħwienet illi aħna darilna jistgħu jibqgħu miftuħin, joħorġu għal appuntamenti u ħtiġijiet mediċi tagħhom u wkoll li jagħmlu l-eżerċizzju. Kemm dawk li jibqgħu fid-dar importanti li jsibu mezz kif jagħmlu l-eżerċizzji fid-dar u l-istazzjonijiet tat-televiżjoni anke issa bdew jagħmlu programmi ta' kif tista' tagħmel l-eżerċizzji fid-dar. Inħeġġu lil dawk il-persuni li qed nitolbuhom jibqgħu id-dar biex isegwu dal-programmi u jagħmlu l-eżerċizzji magħhom għax l-eżerċizzju huwa importanti. Però dawk li min-naħa l-oħra mhumiex obbligati li jibqgħu id-dar, tajjeb illi tmur mixja żgħira, imma illi żomm id-distanza tiegħek minn persuni oħra. Ġifieri mhux mhux post iffollat, imma tmur fejn kemm jista' jkun ma tintaqax ma' nies oħra. Dawn il-miżuri kollha qegħdin noħduhom b'mod illi huwa skont l-istadju li issa waslet fih il-tifrix ta' dan il-mikrobu ġewwa pajjiżna, l-istadju li waslet fih l-epidemija ġewwa pajjiżna, għax għandna il-modeling issa predictive modeling bid-data li għandna ġewwa Malta għax qed naraw x'inhu jiġi ġewwa pajjiżi oħra u biex nipproteġu s-saħħa ta' dawk in-nies fis-soċjetà tagħna li huma l-aktar vulnerabbli. Nerġa' ngħid dawk il-persuni kollha li għandhom il-fuq minn 65 sena jafu li għandhom il-fuq minn 65 sena u allura minn nhar is-sibt jekk jista' jkun millum jibqgħu ġo darhom u ma joħorġux ħlief għal raġunijiet li semmejna. Dawk il-persuni l-oħra li għadhom f'impjieg jew li huma taħt 63 sena il-tabib Pawlini tal-Gvern
Chief Medical Officer fil-bejnada u l-aktar nhar it-tnejn, is-sibt u t-tnejn ikunu qegħdin jirċievu ittra d-dar biex ikunu jafu huma stess li qegħdin ġu l-kategorija. Ħafna minnhom ħajkunu jistgħu jaqraw dak li aħna nkunu qegħdin nippubblikaw ġo l-gazzetti u fuq il-mezzi tax-xandir billum stess, imma fejn ikun hemm xi dubji jekk dawn il-miżuri japplikawx għal persuni individwali jew le, il-persuni ta' taħt 63 sena l-oħrajn jafu li għandhom il-fuq minn 63 sena ħajkunu qegħdin jirċievu ittra personalment id-dar tagħhom. Jekk tippermettuli issa ħanamel statement żgħir bl-Ingliż, nerġa' nħeġġiġkom biex dil-parti forsi tagħmluha separata u tuha naqra anke prominenza biex inkunu nistgħu nwasslu il-messaġġ anke lil dawk ir-residenti li jew ġewwa pajjiżna illi ma jitkellmux jew ma jifhmux il-lingwa Maltija. Dawn ukoll huma importanti li ħarsu s-saħħa tagħhom u li huma jipparteċipaw fl-effort nazzjonali biex kemm jista' jkun intawlu u allura naqsu l-volum ta' persuni infettati f'ħin wieħed. I will be making a short statement in English for those who have difficulty in understanding the Maltese language, so that the measures that we are introducing today are clear to as many people as possible. As you all know, over the last few weeks, we have started to see a rise in patients infected with coronavirus on our islands. The total today of confirmed cases is of 134 cases. We are basing our strategy in increasing as much as we can the healthcare services, and we've done this in Malta, and we are also increasing services on our sister island in Gozo. But we also urge you to participate in the national effort to bring down the demand on our healthcare systems. And we can do this by decreasing as much as possible the spread of the virus within our communities. Today we will be introducing two measures to continue to decrease as much as possible the spread of the virus, or to slow as much as possible the spread of the virus within our country. The first of which comes into effect immediately, is that the police are being delegated by the Superintendent of Public Health to disperse gatherings of more than 5 people in public. It is already an offence by law to organize public gatherings, but now we are also giving authority to the police to disperse gatherings of more than 5 people, even if they are spontaneous or not organized. And the police are being asked to make sure that there is a distance of at least 2 meters between people in public. The second set of measures are aimed to protect the most vulnerable section of our community, which are elderly of over 65 years and people suffering from chronic diseases. And we are specifying who these patients with chronic diseases are. And so besides anybody over 65 years of age, we are also asking insulin-dependent diabetics, even if they are under 65 years of age, all patients on biologicals, patients who have been or are on chemotherapy, who are on chemotherapy for cancer or have been on chemotherapy over the last 6 months, patients who are immunosuppressed, including patients who have transplants or are suffering from HIV, patients with renal dialysis, anybody who is pregnant, patients who over the last year have needed an admission into hospital because of respiratory problems, patients who have cardiac problems and who have had an intervention over the last 6 months, patients attending the heart failure clinic in our hospitals, and patients who are on oral steroids. All of these categories, and this will be published in the media shortly, all these categories and patients over 60 and people over 65 years are being asked to remain at home in all occasions. They are only asked to leave home if they have medical appointments or if they have a special disposition by the Superintendent of Public Health.
persons under 65 years or under 63 years, or persons who are in employment and fall within these categories will be asked not to go to work unless they can do work from home. In fact, we are urging anybody who can work from home to work from home. Those who are not able to work from home will be granted special quarantine leave. So we are asking all of these people who fall in any one of these categories, and those of you who might fall into one of the categories will be receiving a letter at home to inform you of this decision. Of course, anybody over 65 knows that he is over 65, so they don't need a letter, but the rest will be receiving letters at home. We urge you to follow these instructions. These are being done to protect, first and foremost, the health of the most vulnerable section of our society, and also to decrease or to slow down as much as possible the spread of coronavirus. Nirringrazzjakom u nistiden li tamlu mistoqsijiet għaw il-Professur Charmaine Gawċi ħdejja nkun nistgħu nwieġbu xi mistoqsijiet li jkollkom fuq dan is-suġġett. Liam Carter għal Television Malta. Xtaqt insaqsi lill-Ministru. Raba ta' persuna vulnerabbli li jgħixu fl-istess dar huma mitluba wkoll joqogħdu taħt din il-lockdown u t-tieni mistoqsija hija semmejt l-indikazzjonijiet li qed isiru fuq modelli barranin u modelli tal-epidemiji. Qed tkun imbassra data ta' meta se tintlaħaq il-pis tal-każijiet f'Malta? Mela, ħanibdew bit-tieni waħda. Aħna qegħdin nippruvaw intawlu l-epidemija kemm nifilħu. Issa diġà provajt nispjegajta kemm il-darba. Ħafna minn kun qed jisma'na jgħid isma' jiena nippreferi li l-epidemija tiġi tmur malaj ħalli nkun nistgħu nkomplu bil-ħajja normali tagħna. Il-problema li tiġi tmur malaj hu li kollna ħafna nies infettati f'Salt u allura s-sistemi tas-saħħa tagħna nkabbru kemm inkabru ma jkunux jistgħu leħu. Kif qed jiġri f'Milan u f'ħafna pajjiżi oħra mhux għalfejn qed insemmi l-bliet kollha, ikollna mhux biss nies li jmutu minħabba l-marda, imma jmutu għax ma nistgħux nikkurawhom. Allura aħna ma rridux li jkollna dik is-sitwazzjoni fil-pajjiż u allura qegħdin intawlu kemm nifilħu. Iżjed mal-miżuri tagħna ikunu suċċess, ġifieri iżjed mal-pubbliku ta' Malti, ikun dixxiplinat u jipparteċipa f'dak li qegħdin ngħidulu, iżjed iddum magħna din il-kondizzjoni. Eventwalment ikollna l-vaċċin, ikollna l-vaksin, u mbagħad inkunu nistgħu nwaffqu it-tixrid u jonnaqsu sew it-tixrid u allura il-konsegwenzi tiegħu billi nużaw il-vaċċin. Inti semmejt persuni li huma vulnerabbli u li jkollhom xi qraba magħhom. Hemm żewġ kategoriji, hemm dawk li diġà jgħixu magħhom, ġifieri jekk inti tgħix ma' persuna vulnerabbli għandek żewġ options, jew millum sa nhar is-sibt issib residenza alternattiva biex tkun tista' toħroġ u tidħol, jew jekk inti ħadd tkun qed tgħix fl-istess dar ma' persuna vulnerabbli trid tibqa' magħha, iva, l-istess kundizzjonijiet. U mbagħad hawn persuni vulnerabbli illi għandhom bżonn min imur jarhom ta' kuljum. F'dawk il-każijiet l-iżjed ħaġa faċli tkun lil dik il-persuna li tmur tarhom dettalment tibqa' fid-dar mal-persuna anzjana u mbagħad allura tiġi iva taħt l-istess kondizzjonijiet li qegħdin ngħidu llum. Jekk tippermettili, qed jiġi eżaminat l-effett ta' dan il-lockdown fuq il-prodott agrikolu. Nafu li ħafna mill-bdiewa huma il fuq minn 60 sena, ma nafx jekk ġiġ diskussa din l-affari. Iva, aħna qegħdin, iva, daw kollu ovvjament da mhux xi ħaġa li qomna filgħodu u ddeċidejniha bħal qegħdin nagħmlu prattikament ix-xogħol kollu tagħna waqaf li biex nanalizzaw d-data u nkunu nistgħu noħorġu il-miżuri u għalhekk qegħdin noħduhom stepwise u aħna għedna illi ħajkun hemm numru ta' eċċezzjonijiet. Mela qed ngħidu dawk li għandhom bżonn appuntamenti jew emerġenza medika, dawk il-carers illi jridu jmorru dar tal-anzjani u mbagħad mhux neċessarjament jridu jibqgħu hemmhekk għal dawk li jridu joħorġu u sitwazzjonijiet oħra illi b'dispensa mis-Supritendent tas-Saħħa Pubblika jkunu jistgħu jingħataw eżenzjoni minn dawn ir-regoli. Jista' jkun li jkun hemm xi sezzjonijiet, inti semmejt eżempju wieħed, jista' jkun hemm oħrajn illi s-Supritendent tas-Saħħa Pubblika tkun tista' toħroġ eżenzjoni jew b'mod individwali jew f'kategorija sieħa.
Ministru, żewġ mistoqsijiet. Pazjenti naf li ma semmejthomx imma forsi għaw taħt il-kategorija li isofru minn multiple sclerosis jekk humiex inklużi f'din il-lista u qed nifhem illi fl-aħħar Stewart wara ħafna snin ħajamlu xi tip ta' investiment f'għawdex. Ma tħoss li bil-miljuni li tajnihom wasal iż-żmien li forsi jagħmlu xi ħaġa f'Sanluqa wkoll f'dan iż-żmien? Mela, ħanibdew bl-ewwel waħda. Mela aħna qegħdin ngħidu dawk il-persuni kollha illi jew jieħdu l-steroids u allura dawk hemm ħafna kundizzjonijiet għalfejn persuna jieħu steroid jista' jkun multiple sclerosis, jew li huma qed jieħdu xi biologicals l-istess jista' jkun hemm persuni rheumatology, inflammatory bowel disease, dermatology, psoriasis, ġifieri jew li huma immunosuppressed. Ġifieri hemm ħafna iva persuni mar differenti illi jaqgħu dal-kategoriji, ħajkunu jafu għax ħajrċievu itra id-dar tagħhom. Rigward il-parteċipazzjoni ta' Stewart f'dan il-proċess, iva, ġo għawdex jien għamilt il-rikjesti tiegħek kmieni, mhux illum, ġifieri numru ta' ġimgħat ilu, il-Stewart Healthcare tax jiena x'nippretendi li għandu jkun l-effort tagħhom ġo għawdex, jidher illi qegħdin jilħqu l-miri tagħna. Jekk it-temp jippermetti u jekk is-sitwazzjoni tippermetti, probabbilment is-sibt filgħodu nkunu nistgħu mmorru nżuru il-faċilitajiet illi qegħdin jitlestgħu hemmhekk. Sanluqa kif inhu llum għadu bogħod milli jkun jista' jilqa' dat tip ta' pazjenti. Jessica Arena from the Times of Malta. Minister, with regards to the measure to disperse gatherings of more than 5 people, does this also apply to public transport? And with regards to patients of respiratory disease, we're informed that most of these patients seek treatment at a polyclinic rather than a hospital, so would they still fall under the category of being hospitalized in the past 6 months? For the benefit of your readers. So, though, again, all patients who will be expected to abide by these measures, unless they are already over 65 years of age, because they know if they are 65, they know. If you're 65, 66, 67, you know. You're in that category. All the others will receive a letter at home, a personalized letter. So, yes, we'll be publishing this list, and most people will be able to identify themselves on this list. But for the avoidance of any doubt, they will be receiving a letter at home. Your other question was public transport. Public transport, we feel, is still necessary. As long as we are, and we still are, asking people to report to work, then we believe that public transport is necessary. Karla Zoppardi għal Malta Today. Rrit nibda billi ħajkun hemm fuq iż-żewġ miżuri li ħabbartu llum. Ħajkun hemm xi tip ta' deterrent bħal multi bħal eżempju hemm min jikser il-kwarantina, hemm il-multi assoċjati għal meta tikser il-kwarantina. U tkellimtu fuq wkoll u tkellimtu kemm il-darba kemm inti Ministru kemm kif ukoll is-Supretendent. Għajdut li għada ħajkun hawn serġ kbira ta' każijiet. Ovvjament nixtieq li anke għas-serħan ta' moħħ in-nies. U anke forsi sa biex inserħu n-iskajtet id-dur fuq ħafna WhatsApp groups, etc. Jena naħseb kull press briefing li tajt għamil dal-appell u ħana ġan għamlu l-lum. Ejja ma noqodux fuq għajdut, ma noqodux nivvintaw stejjer, għax din stejjer inventati, ma noqodux nirrepetu affarijiet li mumiex uffiċjali u verifikati, intkom qed tkunu responsabbli l-medja, imma qed ngħidha għal kulħadd għax ma jagħmlux ġid. Nejda u neġnejda, aħna trasparenti mill-bidu sal-axħar, muħankunu għedin nżommu għabda informazzjoni minn kolħat, dak li għanna namlu u nejduħ, imma maħnix s-noqodu nżidu stejjer li ma jemx. Huwa ċar illi waqt li nistaw nejdu se jiġri fuq medda ta' ġimgħat u xhur, għax issa naraw x'inhu jiġri barra mill-pajjiż. Nafu x'jiġri fl-epidemiji, għax din mhix l-ewwel epidemija li laqtet xi parti mid-dinja. U anke issa għax in-numri qed jikbru biżżejjed biex bid-dejta li għandna nistgħu nagħmlu predictive modeling għal Malta, nafu se jiġri x'inhi trend, imma minn ġurnata l-oħra ma tistax tgħid. U tkun iblaħ jekk tipprova tgħidha. Forsi Professor Gawċi tkun tista' telabra. Infatti bħalma qegħdin taraw il-numri qegħdin ivarjaw u n-numri ġieli jkunu kbar bħalma kellna 19 il-każ, però ġieli kellna ġranet fejn kellna 5 każijiet biss. Dak ma jfisser xejn għaliex inti trid tieħu trend line ħatara kif inti tila u kemm ħajkun steep dan it-trend line li inti jkollok.
Għalhekk aħna nerġgħu nappellaw biex bħalma dejjem aħna żammejna trasparenza u ta' kuljum qiegħda nagħti n-numri kif qegħdin ikunu, dawk qegħdin joħorġu n-numru kif jinsertaw il-każijiet li jkollna. Aħna l-każijiet kollha jitlu jew mill-helpline jew inkella minn ġer practitioners li jirreferu l-każijiet u jista' jkollok każijiet li għandhom sintomi li huma bħalma jkollok tal-COVID, jista' jkollok każijiet fejn ikollok sintomi li mhumiex daqshekk relevanti u xorta jirriżultaw li huma pożittivi. Ġifieri nkun nafu biss x'in joħorġu r-riżultati. Biex nwieġeb il-mistoqsija l-oħra li inti għamilt jekk dawn il-miżuri humiex ippegjati ma' pieni, risposta hija le, dawn il-miżuri qegħdin nagħmluhom speċifikament biex inħarsu is-saħħa tad-dinha l-iżjed parti tas-soċjetà tagħna li hija vulnerabbli. Ġifieri dan huwa fl-interess assolut ta' dawn il-persuni li jsegwu dawn id-direttivi, tantu hekk li aħna qegħdin ngħidu li dawk il-persuni li qegħdin f'impjieg saħansidra nkunu qegħdin nofrulhom quarantine, special quarantine leave biex huma jevitaw li joħorġu anke biex imorru għax-xogħol. Ovvjament, dawk li jistgħu jaħdmu mid-dar, teleworking, għandhom jibqgħu jaħdmu mid-dar, ġifieri m'aħniex qed ngħidu isma' inti issa għal television minn fil falaxija, ġifieri min jista' jaħdem fid-dar, jibqa' jaħdem mid-dar, dawk il-persuni u dan diġà minnija din it-talba, dawk il-persuni li ma jistgħux għax ix-xogħol tagħhom mhuwiex tali li tista' tagħmlu mid-dar, ħajkunu qegħdin jiġu offruti l-special quarantine leave. Qegħdin nitolbu li jkollna l-kooperazzjoni tal-pubbliku u allura nistrieħu fuq il-kooperazzjoni. Jekk naraw illi qed ikollna problema, palma diġà għamilna f'każijiet oħrajn ikollna daħlu l-pieni wkoll, però jiena nifhem li din hija xi ħaġa li kulħadd jifhem li qed tissir għal saħħtu u ħadd naħseb ma jrid jabbuża minn saħħtu. Albert Gallia, Malt Independent. Ġiġ mistoqsijiet jekk jorbuk. L-ewwel waħda forsi briskju li tirrepeti ruħek, però biex nikkjarifika li daw in-nies li semmejt, daw il-miżuri li tibqa' dar tapplika anke jekk titmur pereżempju tixtri li kell jew xi ħaġa hekk. It-tieni mistoqsija għandna informazzjoni li s-sitwazzjoni kif qed tiżviluppa issa taffettwa trattament tal-kanċer in the sense li għandek pazjenti li qed jieħdu rounds inqas ta' kemoterapija però with a stronger dose. Forsi tikkonferma li. Ħalli, again, nerġa' ngħid ma nżommu mal-fatti u mhux mal-tibżax tajb li tajb li tistaqsin. Le, aħna qegħdin nitolbu lil anzi qegħdin nagħmlu ċara. Anke f'dal każijiet fejn hemm appuntamenti illi t-tobba ħossu illi huma neċessarji, dawk l-appuntamenti għandhom jinżammu. Iva, kien hemm sitwazzjonijiet, mhux f'kanser, fejn aħna għadna mela ħannaqsu l-operazzjonijiet li jistgħu jistennew ftit xhur, ħannaqsu anke appuntamenti li jistgħu jistennew ftit xhur. Ma saritx blanket decision, kull pazjent, l-ispeċjalista ra il-file tiegħu u fejn kien hemm bżonn anke tkellem bit-telefon miegħu qabel ma kkanċella xi appuntament. Jew qabel ma pospona l-ebda appuntament ma ġie kkanċellat. Dan qed nagħmluh biex inkunu nistgħu divert, inċaqalqu dawk ir-riżorsi umani, nersi speċjalizzati, tobba speċjalizzati, anesthetisti surgeons biex jagħmlu taħriġ għal COVID u biex jagħmlu taħriġ għal kura intensiva. Għax l-iżjed riżorsa importanti li ħajkollna ħatkun kemm għandna sodot ta' kura intensiva. U allura mhix biss kwistjoni ta' sodda, ma kwistjoni ta' kemm hemm nies kapaċi jagħtu dak is-servizz. Julian Bondici, Love in Malta. 2 questions. The first is, what is the exact stock of ventilators in the country? And the second question relates to healthcare workers. There are loads of them who are working on the front line, battling this illness. Is the government looking to find alternative accommodation for them so they don't spread the virus themselves? Well, again, I'll answer in English for the benefit of your viewers and readers. So your first question, remind me again, your first question was on the ventilators. Okay, so ventilators, we have ventilators and then anesthetic machines which we can use as ventilators. We have 100 in Malta and now 11 in Gozo, and those will go up to 20. We have also a vast number of ventilators on order. Of course, a lot of countries are making it difficult for suppliers to release ventilators because they want them for their own patients. But we've also entered into a joint procurement mechanism with the European Union for an extra 100 ventilators. So our aim is
to have 200 beds, ventilators which we can man. And the other question was, so yes, healthcare workers, a few days ago we announced a call for all entities or persons who can offer accommodation to our healthcare workers to come forward with proposals for the premises. There's been a good response, and the CPSU together with HR and the different entities are working on it. Amy Borch minn Newsbook. X'għad nistaqsik, Ministru, dwar il-prefabricated hospital. Il-Gvern qal li ħareġ tender biex taġġorna ftit dwar fiex wasal il-proċess jekk intażilx xi kumpanija u x'qed nistennew minn dan il-prefabricated hospital. Jekk min isejra żball din il-ġimgħa il-Provska qalet li l-Gvern għadu ma identifikax sit fejn għandu jkun dan il-prefabricated hospital, però għandu jkun viċin l-isptar Mater Dei. Ekku, il-idea hi li jkollna unit li huwa dawk units li jiġu minn barra l-pajjiż, ready-made u jiġu installati f'temp ta' ftit ġranet. Bis-sodot kollox, bil-apparat kollu. U iva hemm proċess internazzjonali għaddej illi jagħlaq illum. U il-sit identifikat huwa f'wieħed mill-car parks ta' viċin Mater Dei. Però jiena daw il-ġranet bil-bieraħ rajt xi jalla ġintkom stess fuq Newsbook tal-lajtu xi allegazzjonijiet minn xi membru parlamentari illi jista' jkun hemm xi ħadd li da kien jaf minn qabel jew soltu allegazzjonijiet. Jiena persuna illi ma nittollera laqqas suspett ta' xi ħaġa li tista' tkun allegata fil-konfront ta' xi ħaġa li għandi x'naqsam magħha, jiena allura tlabt l-Adjudicating Board biex jieqaf mix-xogħol li qed jagħmel temporanjament sakemm nara x'inhi s-sitwazzjoni ħalli niddeċiedi jekk hemmx verità f'dak li qed jingħati jew le. Forsi tobba li għandhom 65 sena jew aktar, dawn idu jkomplu jaħdmu jew ikkella jkollhom joqogħdu d-dar kif ħabartu Mela, dawna jistgħu jkunu li jaqgħu fid-dil kategorija ta' nies li s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika ittihom il-dispensa milli jsegwu dawn id-direttivi. Ovvjament, dejjem b'konsens tagħhom. Ġifieri qed ma hekk aħna qegħdin ngħidu isma' aħna rridu nħarsu s-saħħa ta' kulħadd, rridu nħarsu s-saħħa ta' kulħadd. U allura jekk tabib jew u minnu illi għandu fuq minn 65 sena u aħna ngħidulu isma' is-servizzi tiegħek nixtiequhom imma hu jixtieq jibqa' d-dar u ma nista' nisforzaw illi ma jsegwix dawn il-miżuri. Le, daw qed ngħidu daw il-persuni illi aħna jidrilna illi għandna bżonnhom b'mod eċċezzjonali. Ġifieri għalissa kulħadd, inkluż it-tobba. Imma mbagħad jista' jkun hemm naħsu f'sitwazzjoni fejn jidrilna li daw għandna bżonn. Imma għalissa kulħadd iva. Mela, Ministru, xtaqt nsaqsik dwar il-miżura tad-dispersing ta' crowds ta' aktar ma' 5 min nies. Daw kienu għadin ikunu regolarment f'ċertu postijiet bħal supermarkets u ħwienet fej kun hemm ċerta fej qegħdin jixtraw l-essenzjali huma l-unika ħwienet li qed fadal miftuħin. Hemmhekk kif ħadd tkun qed taħdem din il-biċċa tax-xogħol? Aħna hawnhekk qed nitkellmu fuq postijiet fejn huma barra, tajjeb għaliex hemmhekk konna qegħdin naraw li ċertu areas kien qed tkun hemm gruppi ta' nies li kienu qegħdin jiltaqgħu u dak huwa ta' riskju lill-persuni. Allura propju għalhekk aħna nagħmlu din miżura tal-awtorità tal-pulizija li jkun jistgħu jagħmlu dispersion ta' dawn il-clusters li kien qiegħed ikun hemm. Fis-supermarket li huma postijiet li huma essenzjali lix in-nies iridu jmorru biex jixtru, aħna wkoll qegħdin naħdmu magħhom direttament biex kemm jista' jkun ikun hemm miżuri biex in-nies ma jkunux qrib ta' xulxin. Jekk inti għaddej ġa supermarket u billi għaddejt minn ma ġem persuna oħra, hemmhekk m'hemmx riskju ta' trasmissjoni, ikun hemm riskju fejn inti ddum fejn persuna speċjalment jekk inti tkun fil-queues. U għalhekk ukoll din l-authority u d-delegation lill-pulizija wkoll tot fejn ikun hemm queues fejn jiġu mitluba n-nies li jqogħdu għall-inqas 2 metri l bogħod minn xulxin. Anke ħwienet żgħar li qegħdin ngħidu issa anke fiċ-ċentru tal-irħula fejn ikun hemm.
Naraw diġa diversi inizjattivi minn ħafna ħwienet fejn inti tara li huma minn jeddhom stess qegħdin jibdew jidaħlu pereżempju żewġ persuni. Din qiegħda tiġri anke f'postijiet essenzjali bħal pereżempju fl-ispiżeriji li hija xi ħaġa li hija tajba, postijiet li huma essenzjali, allura li jkollok kontroll tad-distanza minn persuna għall-oħra x'int ma tafx jkollu dak il-persuna jekk għandux sintomi jew inkella biddu ta' dawn is-sintomi, hemmhekk tkun qiegħda tgħin biex tnaqqas iċ-ċans li persuna jista' jiltaqa' mal-virus. Xtaqt nitlob kjarifika żgħira minn il-Ministru bej 63 jew 65 letajiet ta' persuna. Qed ngħidu kull persuna fuq 65 irrid jibqa' d-dar. Mbagħad dawk il-persuni l-oħra kollha anke taħt il-65 illi huma waħda minn dawn kategoriji. Semmejt 63 għax tika hija l-età tal-irtirar preżenti. Allura dawk li huma taħt 63 x'aktarx li ħafna minnhom ħajkunu f'impjieg. Dawk jekk jistgħu jaħdmu mid-dar, ikompli jaħdmu mid-dar, jekk ma jistgħux jaħdmu mid-dar ħajkunu qegħdin jingħataw l-special quarantine leave. Mela jiena qed nifhem illi l-mistoqsijiet iżawrajnihom, nagħmel l-aħħar appell tiegħi dawn il-miżuri qegħdin nagħmluhom biex inħarsu s-saħħa pubblika in ġenerali, imma speċifikament is-saħħa ta' dawk in-nies l-aktar vulnerabbli, l-aktar illi jekk jieħdu dan il-mikrobu ħajkunu friskju illi jqalawlhom komplikazzjonijiet. Qed nitlob il-parteċipazzjoni u l-kooperazzjoni ta' kulħadd, irridu nuru disċiplina bħala pajjiż, irridu nuru responsabilità, fuq kollox irridu nuru solidarjetà lejn xulxin. Solidarjetà lejn il-min qiegħed jagħtina l-kura, lit-tobba tagħna, lin-nurses tagħna, l-ispiżjara fil-komunità u fl-isptarijiet tagħna u dawk kollha li qegħdin jaħdmu fil-qasam tas-saħħa mal-Pulizija, l-Armata u s-Civil Protection Society, imma nagħtu wkoll solidarjetà bejnietna dawk l-anzjani, dawk in-nies li huma vulnerabbli li issa ma jistgħux joħorġu mid-dar ħajkollhom bżonn l-għajnuna ta' kulħadd, tal-qraba tagħhom, tal-ġirien tagħhom, ejja nipparteċipaw, ejja nkunu ġenerużi, ejja nuru dak li verament jagħmilna Maltin, solidarjetà lejn xulxin u nkomplu naħdmu flimkien biex noħorġu minn din l-epidemija aktar b'saħħitna. Nirringrazzjakom.